Tfal fl-età sa' 7 snin mux biss se jkunu esposti għal-Malti u l-Inglis, jridu jibdew ikunu marfa għat-tielet lingwa. Dan pala parti il-politika nazzjonali-lingwistika snin bikrin li t f'pajjiżna għall-ewel darba. F'konferenza tal-aħbarijiet intqal li dokument li kien ippreżentat l-erba' filgħodu kien frott ħidma intensiva bejn diversi esperti għal lema u anki ġenituri biex millum il-qudiem it-tagħlim tal-lingwi ma jkunx biss konsistenti fl-iskejjel iżda anki fid-dar fejn it-tfal ta' din l-età għattaw l zjetħin. Il-koordinatur tal-politika Lara Envella Għalet li għal il-lingwi dejjem kun importanti fl-iskejjel tagħna, dawn naħħar snin ma kinux għażla b'saħħitha l-istudenti. Dan jista' jkun riżultat starfat li bosta studenti qed jiffukaw fuq suġġetti li jgarantilhom impjieg bħal ngħidu aħna għahna xjenza Ma jfissiċ li jintiex ti studja s-sċenza teknologija ġviri u kol tisa t lingwi għax manka biex t-mur taħdem f-pajizi fl-Europa, manka f-dinja, ġviri kemm il-lingwi u kemm il importanti. U dak irdu nisqu għama li studenti t-għana. Il-bizza xie uħut kienet li l studenti ma jkollom xarfin da' sektan jabta' lingwi, min ħabba li sejkun għat jiffuka u fuq tlita differenti. Vella saħqet li dan mandu xikun il-kas. aħna nafu li t la li il-lingwa mill-iktar naturali. Iġveri laqwa li fil-skejl manka fil-familji jkunem il-konsistenza. Ken fil-ħin li esposti għall lingwi u kol kif, per esempio, tkellim għan persona b'lingwa wahda u persona ħra b'lingwa ħra. Iġveri l-importanti l-konsistenza u t-fali tal mumot naturali. Il-Ministru Evaris Dbartolo saħa li fejn titħol l mħabba tal-istudent lejn l-lingwi, il-xol għatma jistajjiqaf fil-waqt li zizjajt li din il-politika għanda tiġi estiza għal snin.